Giuseppi ta' Nazaret kien bniedem bħalna, ġuvni li kien imħarreġ fis-sena ta' Mastrudaxxa u marras ma' tfajla li tant ħabb. Ġuvni li għalkemm kellu ħafna pjanijiet u ħolm, xorta waħda ffaċċja busta diżappunti, bħali u bħalek. Giuseppi nħasad hekk kif sar jaf li l-arusa tiegħu Marija hija tqila. Hawnhekk Alla fil-kobor tiegħu ibiddel lil dan il-bniedem minn wieħed ordinarju għal wieħed straordinarju billi jaħdem bl-umiltà u dispożizzjoni tiegħu. Papa Franġisku fl-ittra apostolika tiegħu Patris Corde jxebbaħ lil San Giuseppe ma' ċappetta jew katina li taqgħet it-Testament il-qadim mat-Testament il-ġdid. Propju hu, Giuseppi ta' Nazaret, discendent minn nisel ta' Re David, kellu jkun il-missier legali tal-Messija. Dan il-fatt fih biss relevanza storika jew hemm ukoll importanza akbar minn hekk. San Giuseppe magħruf bħala Giuseppi bin David kien ġej mill-familja ta' David. Fil-fatt Ġesu jitwieled Betlem għaliex fiċ-ċensiment li sejjaħ l-Imperatur Awgustu Giuseppi għandu bżonn jivvjaġġa għal belt ta' niesu li kienet Betlem. Nafu li David bin Ġesse kien minn Betlem. U allura ir-razza kollha li tnislet minn David kellhom jiġu jinkitbu iċ-ċensiment propju fl-art tal-ġens tagħhom. Ġesu twieled Betlem fil-fatt għaliex Giuseppi huwa bin David. Imma mhux hekk biss għaliex David huwa s-sultan u allura id-discendenza li il-profeta jwiet lil David u li se tibqa' għal dejjem isseħħ b'mod misterjuż propju fl-iben ta' Alla magħmul bniedem imwielet minn Marija ta' Nazaret il-mara ta' Giuseppi. Fil-fatt huwa Giuseppi li jagħti l-isem lil Ġesu u Giuseppi li jagħti il-familja legali lil Ġesu u għalhekk Ġesu jissejjaħ bin David. Fil-fatt Ġesu għandu dan it-titlu sabiħ, Ġesu bin David ikollok ħnina minnija talba sabiħa li nsibu fil-Vanġelu u li tallimna li Ġesu huwa bin David u allura nifmu l-importanza li Giuseppi jkun bin David ukoll u jagħti din il-parentela legali li l-iben ta' Alla magħmul bniedem. Matul iż-żmien kienu ħafna dawk li rrimarkaw u waqfu jaħsbu fuq iskiet ta' Giuseppi u kif Alla ħadem permezz ta' Giuseppi sabiex iwetta il-pjan ta' salvazzjoni. Hi propju espressjoni li nsibu fit-Testament il-qadim, Ite at Yusef, li tfakkarna sabiex f'kull diffikultà induru lejn San Giuseppe, bniedem bħalna li rnexxielu jeleb kull intop